Ftehim bejn il-Gvern, l-Għaqda Gażini tal-Banda u l-Għaqda Piroteknika Maltija se jissarraf għajnuna finanzjarja għall-organizzaturi tal-festi Maltin u Għawċin. Permezz ta' dan il-ftehim, fil-ġimgħa tal-festa u jiem oħra tradizzjonalment marbuta mal-festa, l-organizzaturi mhux se jħallsu għall-iskorti tan-nar. Il-ftehim b'valur ta' 100,000 euro fis-sena li se japplika għat 3 snin li ġejjin jaħseb għal massimu ta' 8 darbiet meta jkun hemm bżonn skorta u se jitħaddem mill-laqdiet li jirrappreżentaw lill-organizzaturi. Il-President tal-Għaqda Nazzjonali Gażini tal-Banda qal li b'dan il-ftehim il-piroteknika qed tingħata rikonoxximent mistħoq. Dan il-fatt li din l-iskema satejn biex l-iskorti tal-piroteknika jiġu mħallsa mill-Gvern diġà għajnuna kbira biex is-soċjetajiet jistgħu jaffrontaw dawn il-ċirkostanzi diffiċli li għaddejjin bħalissa minħabba l-pandemija. Il-President tal-Għaqda Piroteknika Maltija innota li l-festi kollha se jkollhom l-iskorti b'xejn u min ma jużomx għall-festa jista' jużom għall-festi liturġiċi. Ħajjigwadanjaw issa mhux il-kmamar tan-nar biss b'dan il-ftehim li għamilna ġdid, ħajjigwadanjaw il-festi kollha ta' Malta u Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat qal li bħalma l-programm ta' ċittadinanza b'investiment kien kruċjali foqsma bħas-saħħa u l-ambjent, inizjattiva bħal din li qed tappoġġja komunità Malta wkoll hija importanti. Fil-ġranet li għaddew kienu diversi esperti fil-qasam tal-festi, b'mod partikolari fil-qasam tal-piroteknika li ġibduna l-attenzjoni għal ċertu spejjeż li possibilment kienu ser jiżdiedu marbuta ma' sigurtà li jkunu jridu jipprovdu meta jkunu tiġorru n-nar tagħhom mill-kmamar għal post tal-ħruq. Il-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri fakkar fil-ħidma li saret biex tranġaw is-sistemi tal-extra duty fil-korp tal-Pulizija biex il-ħaddiema jkollhom kundizzjonijiet aħjar. Bħala Ministeru tal-Intern ħsibna li nkomplu nħarsu l-festi u tradizzjonijiet tan-nar. U dan billi nagħtu għajnuna fejn jidħol l-iskorti li jagħmlu l-korp tal-Pulizija.